Storja turbulanti ta' bosta snin fl-iżvilupp tal-leġiżlazzjoni f'pajjiżna waslet għall-irvellijiet tal-1919 biex sentejn wara Malta kellha l-ewwel Parlament Malti. Feluq id-90 anniversarju il-Fondazzjoni Ideat iddiskutiet l-isfidi u l-opportunitajiet tal-Parlament Malti llum. Ħadu sehem kelliema miż-żewġ naħat tal-Kamra flimkien mal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Hemm il-ħtieġa ta' diversi riżorsi li l-Parlament u d-deputati li jservu fih għandhom ikollhom fosthom librerija referenza. L-Speaker Michael Frendo enfasizza li sal-lum il-Parlament mhuwiex istituzzjoni separata mill-Gvern. Qal li hu jaqbel mal-proposta li għamel kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat biex Malta ikollha rappreżentant tal-Parlament tagħha fil-Parlament Ewropew. Id-deputat Laburista Helena Dalli qalet li qed tinħass aktar l-ħtieġa li l-Parlament ikollu kummissarju awtonomu għal kontabilità fuq l-operat u l-aġir tal-membri parlamentari. Żiedet tikkoraġġixxi li fil-Parlament Malti għandu jkun hemm aktar rappreżentanti nisa. Fl-intervent tiegħu id-deputat Laburista Owen Bonnici appella biex ir-responsabilità politika ta' kull membru elett dejjem għandha tkun lejn il-Parlament.